Waqt indirizza konferenza dwar il-futur tal-akkomodazzjoni soċjali u affordabbli f'pajjiżna l-Ministru responsabbli Rodrik Galdes ħabbar li matul l-2024 ġew allokati xejn inqas minn 514 unit ġdid f'diversi lokalitajiet wara investiment qawwi ta' madwar 40 miljun euro. Minn barra hekk sostna li permezz ta' investiment ieħor ta' aktar minn 52 miljun euro 1391 familja saru sidin ta' darhom bejn l-2017 u l-2023. Il-Ministru spjega kif is-sena l-oħra saru koll investiment ta' madwar 18 miljun euro biex mal-5700 familja benefikaw mis-sussidju tal-kera u s-sussidju relatat mal-kirijiet ta' qabel l-1995. Hawn enfasizzaw koll fuq il-progress li sar fis-suq tal-kirijiet fejn sa tmiem is-sena l-oħra kienu rreġistrati aktar minn 66,000 kuntratt taħt il-liġi ġdida tal-2020. Qed indiskutu wkoll il-viżjoni tal-2050 fejn mhux biss qed naraw il-viżjoni tal-Gvern anke f'dan is-settur, imma rajna wkoll tajna ħarsa lejn il-50 sena mitwaqqif anka tal-awtorità ta' djar fejn rajna wkoll sa fejn wasalna u fejn irridu mmorru wkoll. Fost oħrajn anka bl-investiment li qed jagħmel il-Gvern f'aktar units ta' social housing biex inkomplu naqsu l-waiting list, il-mod kif anka naġġornaw l-iskemi tagħna biex jirriflettu wkoll is-soċjetà li tinbidel illum fosthom anka kif għamilna sub-equity sharing li ħanniżdu għall-età ta' 25 sena. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Matthew Zerafa ringrazzja lil dawk kollha preżenti u wera s-sodisfazzjon tiegħu għas-suċċess li kisbet il-konferenza bejn l-stakeholders kollha involuti u tenna li l-futur tas-settur lokali jista' jkompli jitfassal permezz ta' iżjed dialogi simili. Il-trasformazzjoni li qegħdin nagħmlu fl-Awtorità ta' Djar illum hija fuq livell operattiv minsusa fuq il-prinċipju ta' ġustizzja soċjali. Dik li qed tal-qalbna u l-prinċipju ta' ġustizzja soċjali ma tfissirx biss li tagħti l-għajnuna lil min għandu bżonna, imma li tagħti l-għajnuna lil min għandu bżonna fil-ħin li għandu bżonna. U allura dik titlob minna ċertu responsabilità biex inkunu ħafna iktar effiċenti u effikaċi fl-operat tagħna. Fil-konferenza intervjenit ukoll is-Segretarju Ġenerali ta' Housing Europe Sorcha Edwards li tat ħarsa komparattiva tal-akkomodazzjoni soċjali u affordabbli f'diversi pajjiżi Ewropej.